L-MFCC f'Taqali nbidel vetrina għal dak kollu li għandu x'jaqsam mal-lob diġitali hekk kif qed jospita l-5 edizzjoni ta' Playcon, summit nazzjonali dedikata l-iżvilupp tal-lob diġitali, l-e-sports u teknoloġiji immersivi. L-avveniment huwa mifrux fuq 4 ijiem. Il-ħames u l-ġimgħa l-bibien se jinfettwa l madwar 3000 student minn skejjel differenti, filwaqt li s-sibt u l-ħadd li sedina tkun għal pubbliku ġenerali biex jesperjenza mill-qrib din l-industrija li kull ma jmur dejjem tikber. Kirsten James Kirkop, id-direttur tal-kumpanija li qed torganizza Playcon, spjegalna kif b'jumejn sħaħ iddedikati għall-istudenti żgħażagħ qed ikun assigurat li l-ġenerazzjoni tal-lum u ta' għada ikunu marfa sew dwar l-opportunitajiet ta' karrieri fis-settur. Ħafna nies jaħsbu li huwa just development biss, però hemm xogħlijiet oħra bħal graphic designer, anke llum ġurnata translator pereżempju, għax ovvjament il-logħob iridu jkunu f'lingwi differenti, u ma jkollhom tur fej jiduru l-eżebituri jintaqgħu ma' nies li jaħdmu fl-industrija u jkollhom workshops ukoll biex jifhmu iktar dawn il-karriri li qed ngħidu. Il-kap eżekuttiv ta' Gaming Malta, Ivan Filletti, iddeskriva lil Playcon bħala vjaġġ ta' edukazzjoni u tagħlim li jsaħħaħ il-pedamenti tal-industrija diġitali f'pajjiżna. Fil-fatt sostna li l-investiment ewlieni huwa fl-edukazzjoni. Se jkun hawn l-EMCAS, se jkun hawn kumpaniji internazzjonali li jagħmlu ħafna edukazzjoni fuq il-lob id-diġitali wkoll. Allura tista' tgħid li hija ċelebrazzjoni tal-ekosistema ta' dak kollu li qed nagħmlu ġewwa l-pajjiż għal video game development li hija niċċa ta' entertainment ukoll. Il-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri tkellem dwar is-sodisfazzjoni li Malta tkun parti minn dan is-settur vibranti u interattiv li mhux biss joħloq impjiegi ta' kwalità imma jservi wkoll ta' pjattaforma l-innovazzjoni u mezz ta' konnessjoni bejn il-popli madwar id-dinja. Din l-edizzjoni ta' Playcon tkompli taqqat l-edukazzjoni, l-intraprenditorija u d-divertiment ta' saqaf wieħed biex il-ġenerazzjonijiet il-ġodda ikunu parti attiva mill-ekonomija diġitali globali.